Fil-katakesi tagħna eżisti dwar is-saċerdot illum sejrin inkomplu nirriflettu fuq l-ittra li l-Papa Giovanni Paolo II kiteb lis-saċerdoti f'ħamis ix-xirka tal-1986 li kienet titratta dwar il-figura ta' San Juan Maria Vianney, il-kurat ta' Ars, li propju anka matul din is-sena il-Papa Benedetto XVI reġa' qabad din il-figura biex jippreżenta mill-ġdid lis-saċerdoti bħala mudell għal ħajja saċerdotali tagħhom. L-aħħar darba rajna ftit hekk il-Papa il-kuntest li fiha jikteb din-littra, rajna wkoll il-parti ħanidu hekk il-vokazzjoni tal-bidu fil-ħajja ta' San Juan Maria Vianney, il-mixja li kien għamel x'enu fiex kellu jispira l-nifsu, fiex kellu jgħin l-nifsu, fiex kellu jistrieħ fuq il-qawwa grazzja tal-Alla. Illum se nkomplu naraw temi oħrajn li Giovanni Paolo II jikteb fuq San Juan Maria Vianney. Se naraw daqsxejn l-aspett pastorali tal-ħajja tiegħu f'dil-littra tal-Papa. Ewwel ħaġa, il-Papa jinnota li fil-ħajja ta' San Juan Maria Vianney tliet aspetti tal-pastorali tiegħu li kienu ħafna importanti fil-ħajja tiegħu bħala saċerdot kienet dik tal-rikonċiljazzjoni, kienet dik tal-predikazzjoni u kienet dik tal-Ewkaristija. Kienu tliet aspetti li kienu ħafna importanti fil-ħajja ta' dan il-qaddis. Nattu daqsxejn daqqatajn lejn l-aspett tal-katakesi, il-predikazzjoni ta' San Juan Maria Vianney. Il-kurat ta' Ars kienu ħobbjejt li il-mulej tagħna li huwa l-verità fi anfisha iqis il-kelma tiegħu xejn inqas importanti minn ġismu. U naħseb hawnhekk f'din il-kelma profetika ta' dan il-qaddis għandna biex ngħidu hekk anke dak li l-Konċilju Vatikan it-tieni imbagħad imur jgħallimna meta jgħidilna li jismaħna fil-Knisja għandna il-mejda tal-kelma u għandna l-mejda tal-Ewkaristija. Huma żewġ imwejjed li minnhom il-mulej Ġesu jitmagħna. U Santu Wistin anke ħafna qabel ovvjament il-kurat ta' Ars jgħidilna ismaħna jekk ta' l-Ewkaristija nagħmlu fast play tussieħ u tajjeb għax hija l-ġisem tal-mulej li nurdik reverenza u rispett. Imma jkompli Santu Wistin jgħid imma kemm drabi nħallu l-kelma ta' Alla għaddejja mingħajr ebda rispett leha. Il-kurat ta' Ars fem il-mulej li u l-verità jistma' l-kelma tiegħu daqs il-ġisem tiegħu. Anka San Franċis t'Assisi jeżisti naraw wkoll fil-ħajja tiegħu din li daqskemm xtaq li l-patrioti juru qima mħabba u devozzjoni l-Ewkaristija daqs intuħhom xtaqhom li juru mħabba u rispett lejn il-kelma ta' Alla. Bdil konvinzjoni li kellu ġewwa fih il-kurat ta' Ars ħal predikazzjoni x-xandir ta' din il-kelma allura b'serjetà. Kurat ta' Ars jitlaq mill-fatt li Kristu l-verità. U jekk is-saċerdoti kollu f'qalbu din il-konvinzjoni li Ġesu għal-verità, allura xejn ma jżommu milli wassal din il-verità. Kull oppożizzjoni, kull teħta qalb, anka meta din il-kelma tiġi redikolata, anka meta din il-kelma ma tiġi stmata, anka meta din il-kelma ma tiġix mismuha, imma kif jgħid Alla lil profet Eżekkiel, ħanibatek qalb nies ta' rashom ibsa jisimgħu jew ma jisimgħux, irridek tipritkalhom. U San Juan Maria Vianney kellu din l-attitudni profonda tal-profeta li jisimgħu jew ma jisimgħux in-nies il-kelma tal-Alla tiġi mxandra. U naħseb dal-qaddis jispirana mu speċjali bħala saċerdoti li qatt ma naqtaw qalbna jisimgħu ma jisimgħux aħna msejħin biex bil-fedeltà tagħna li Ġesu li huwa triq il-verità u l-ħajja aħna nwasslu il-kelma tiegħu. San Juan Maria Vianney naraw li kien ħafna konxju illi il-predikazzjoni hija l-bażi tal-fidi u l-bażi tal-konverżjoni. U naħseb dil-konvinzjoni li kellu dal-qaddis hija ħafna importanti li tkun tagħna s-saċerdoti llum ukoll. Għax hija konvinzjoni biblika. Ġesu ħareġ ixandar is-saltna tal-Alla u jsejjaħ għall-konverżjoni fil-bidu tal-Ministeru Pubbliku tiegħu, ħaġa li anke Giovanni Paolo II ppreżentenna bħala t-tielet misteru fil-Misteri tad-Dawl. Jibda billi jipredika. Il-predikazzjoni tiegħu titwassal għall-konverżjoni. Din l-istess ħaġa narawha fil-Apostli, l-Atti tal-Apostli f'Pentekoste ħarġu jippredikaw u allura hemmhekk isseħħ anke l-konverżjoni tan-nies, frott tal-predikazzjoni tagħhom. Naraw li anke San Pawli jidinna li l-fidi tiġi mismieħ u mismieħ tal-kelma ta' Alla. Allura importanti li rrid ikun hemm min qed ixandar din il-kelma, għaliex jekk mhux se jisimgħu il-kelma għall poplu ta' Alla kif irid jikkonverti, kif irid jikber fil-fidi. U s-saċerdot għandu din il-missjoni illum il-ġurnata l-Knisja anke fid-dokumenti tagħha tara filli l-ewwel
missjoni tas-saċerdot hija l-evanġelizzazzjoni, ix-xandir tal-kerigma, ix-xandir tal-kelma ta' Alla. U l-kurat ta' Ars din ħada b'missjoni verament profonda fil-ħajja tiegħu. Jidinna l-Papa Giovanni Paolo II l-kurat ta' Ars Michele ma kienx teologu, ma kienx biblista, ma kienx bniedem intelligenti ħafna, però kien jipprepara l-pritki tiegħu. U dina huwa spunt li anke aħna s-saċerdoti rridu nieħdu mill-ħajja ta' dan il-qaddis. Ċertament dak kien qaddis li tebenda ħafna fuq il-grazzja ta' Alla fil-Ministeru Saċerdotali tiegħu għaliex forsi ma kellux il-kwalitajiet umani li jippresta ruħu biex ikun mexxej tal-komunità. Però minkejja li striħ ħafna fuq il-qawwa tal-Alla għamel il-parti tiegħu tajjeb ħafna wkoll. Jiġifieri jekk wieħed imur jiena kellu l-opportunità li mmur Ars wara li sirt saċerdot u jara daqsxejn id-dar tal-kurat ta' Ars fil-faqru sempliċità tagħha ssib ukoll librerija però. Jiġifieri ssib ukoll kotba li l-kurat ta' Ars kien jikkonsulta ruħu. Kien jaqra anke x'kienu l-Knisja tallem dak iż-żmien, it-teoloġi dak iż-żmien, ir-riflessjoni x'kienet dak iż-żmien. Importanti li aħna wkoll nippreparaw lil nfusna għal dan il-Ministeru tal-Predikazzjoni. Għax fil-preparazzjoni hemm il-grazzja tal li taħdem fina li forsi tkun qed tmesslinna l-ewwel il-qalb tagħna anke bħala saċerdoti sabiex il-kelma l-ewwel tibdellilna ħalli mbagħad tkun tista' tibdel il-ħaddieħor. Aħna rridu nitħabbu mal-kelma, aħna rridu noħobbuha, rridu nifhmu li din hija tagħna. Hija tagħna li x'il-mulej ta'inna, ma speċjali lilna bħala saċerdoti biex inkunu nistu inwassluha il-poplu tiegħu. Allura inħejju ruħna anke b'ċerta mħabba u b'ċerta passjoni. Ek ma nistax ma nsemmix il-San George Preka f'tal-moment darba smajt ġrajja fil-ħajja tiegħu li l-aħħar ta' ħajtu anke meta d-daw ta' jnejh kien xi ftit batutu għalu l-istudessi ta' Dun George. Kibżal għajnejk u kien qed jaqra l-Vanġelu qallhom jien mhux naqra qiegħed nitpaxxa. Ek il-bniedem Alla il-relazzjoni tiegħu mal-kelma ssir relazzjoni ma' persuna. Għax il-kelma vera mhix il-ktieb, il-kelma vera hija l-persuna ta' Ġesu. Il-kelma li saret laħam, il-prologu ta' San Ġwan eżistijaj. Il-verb sar bniedem u għammar fostna. San Ġwan Marija Vianney jinnota Giovanni Paolo II illi l-predikazzjoni tiegħu kienet għat-tfal u għal-adulti. Ma kienx jiddejjaq bħala saċerdot li jipridka tfal, ma kienx jiddejjaq li jipridka lill-adulti. U naħseb din hija llum illi għandna bżonn naqbduha wkoll, mu speċjali fejn tidħol anke fil-parroċċi tagħna l-katakezi tal-adulti għal xat-tfal għandna ħafna li qed isir. Però l-adulti jista' jsir dejjem aktar. Meta nqisu li fil-maġġoranza tal-adulti l-katakezi tagħhom tieqaf mal-griżma, sfortunatament. U kif jista' jkun xi ħadd li forma ruħu sa 11-il sena jista' jgħix il-bqija ta' ħajtu bil-formazzjoni meta kellu ta' 11-il sena. Hemm bżonn li anke nieħdu bis-serjetà aktar il-predikazzjoni indirizzata għall-adulti. U l-tfal hija dejjem sfida anke fi żminijiet li jitbidlu kif se nwasslu l-messaġġ tal-Vanġelu propju b'lingwaġġ li jifhmu tfal fi żminijietna. Nitolbu ħafna grazzja l-erf tal-preparazzjoni għalija din il-ħaġa. Fil-predikazzjoni tiegħu San Ġwan Marija Vianney jinnota Giovanni Paolo II kien jikkundanna l-ħażen fil-forom kollha tiegħu għaliex kien konvint illi l-ħażen idnub imiss is-salvazzjoni tal-bniedem, jipperikola. U din il-qawwa tal-kurat ta' Ars li jikkundanna l-ħażen fil-forom tiegħu kollha hija esperjenza li s-saċerdoti li tiġor fil-qalb tiegħu illi ħassalbu xi drabi għaliex forsi hemm min ħajajru li huwa antikwat, hemm min se jgħidu saħansitra li forsi hemm bżonn li l-Knisja tbiddel tal-im tagħha. Hemm min jgħidu li forsi mhuwiex jifhem huwa ċirkustanzi biżejjed ta' żminijietna. Però eżistijej aħna l-verità ma titkejjilx mill-bżonn tal-bniedem. Il-verità ma titkejjilx minn kultura li titbiddel, il-verità ma titkejjilx minn ċirkustanzi. Il-verità li titkejjem il-kelma ta' Alla minn dak li Alla urina. Mhuwiex il-kelma li naddattaw għalina, huwa li aħna rridu nġu adattati għall-kelma. Però x'responsabilità għandu s-saċerdot li fil-predikazzjoni tiegħu ma jippritkax kompromessi, ma jimpritkax dubi dwar dak li hu tajjeb dwar dak li hu ħażin, imma jxander il-verità u li jkundanna dak li hu ħażin. Għax ħafna drabi jekk is-saċerdot jalaq ħalqu fuq dak li suppost qiegħed jitkellem, allura kif jgħidu t-Taljani kitaċe konsente. Min jalaq ħalqu qed jikkonsenti għal dik il-ħaġa. U nitolbu eżistija s-saċerdoti tagħna l-mulej iżejjinhom b'don profetiku ta' predikazzjoni, b'karizma ta' predikazzjoni, b'qawwa tal-Ispirtu Santu. Sabiex il-kelma li huma jgħidu tkun kelma li taqta' mill-ġiex naħat.
Il-kelma tagħhom issir xabla li taqta' minn żewġ tisfar kif hija l-kelma ta' Alla. Kif jgħidilna l-ktieb f'Antik Testament minn fomm is-saċerdot il-poplu tal-Alla jfittex kliem il-għerf. U allura importanti ħafna li s-saċerdoti ma rridux jibża u nitolbu għalihom biex jagħmlu lejn kull biża ma jagħtihom il-qawwa fil-predikazzjoni l-ħażen jikkundannawh. Il-kurat ta' Ars kien jinsista ħafna li r-raj għandu jitkellem u ma jbatix mir rispett uman. Għax ħafna drabi jista' jkun li s-saċerdot huwa stess jinqabad f'ċerta rispett uman biex ma jiksira ma' ħadd, biex forsi jibqa' jżomm ċerta immaġni tiegħu, biex forsi ma jurtax, biex forsi ma jkeċċix nies mill-Knisja, biex forsi ma nafxix, jżomm ċerta paċi u tranquillità, minħabba daw ir-rispett uman kollu, allura jagħżel li jara ħalqu. Is-saċerdot ma jridx jibżal bil-pritki tiegħu kun bħal Kristu sinjal li jmaruh, sinjal ta' kontradizzjoni.